Edward De Bono, l-avukat ta' Repubblika u li ta' Sikwit ikun mistieden fuq il-medja nazzjonalista biex jattakka lil gvern u l-Partit Laburista, għamel messaġġ fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook biex jgħid li se jkun qed jappoġġja lil Adrian Delija fl-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. U qal ukoll li Delija kapaċi jagħmel Prim Ministru tajjeb. Ironikament De Bono kien wieħed minn dawk li meta Delija sar kap kien kontrih b'saħħa. Imissa De Bono bħal estremisti oħrajn reġa' bdielu u ntefa' wara Delija. Fl-aħħar jiem Delija qal li fil-PN post anke għal Jason Azzopardi li flimkien ma' Carola Aquilina kien perċimes fil-konġura ta' 5 snin ilu biex Delija tkeċċa minn kap. Azzopardi kien baqa' jattakka lil Delija u viċi versa, saħansitra wara li kien intlaħaq l-iskop u Delija spiċċa minn kap nazzjonalista. Minnaħa tiegħu anke Alex Borg qal li bih kap nies bħal Jason Azzopardi jkunu milquwajn fil-PN. Id-deputat Awċi wkoll qal li jekk ikun fit-tmun kien se jpoġġi lill-eks Ministru għall-Finanzi ta' Gonzi P. Antonio Fenek responsabbli mill-finanzi tal-partit. Meta l-PN għandu mal-40 miljun euro dejn. Issa d-dikjarazzjoni ta' Edward De Bono favur il-kandidatura ta' Delija u l-fatt li kemm Delija kif ukoll Borg lesti jiftħu beraħ il-bieb għal nies bħal Jason Azzopardi tur il-ħakma li se jibqa' jkollha l-fazzjoni estremista tal-establishment fuq il-PN. Isir min isir kap.